nferħu il-Mulej. Mulej nirringrazzjawk li nistgħu nkunu hawn flimkien. U missier nirringrazzjaw li inti l-ewwel ħabbejtna u issa aħna nistgħu nħobbu n-nies għax x'għamel Ġesu għalina. X'jista' jaħsibni midnub huwa biss id-dem ta' Kristu. X'jista' jfejja bil-matul huwa biss id-dem ta' Kristu. Abjad passiġġejt mitfajja issa fej kull mensi ħolċedej huwa biss id-dem ta' Kristu. Blood of Jesus, 'cause the blood of Jesus is enough for me. Yeah, the blood of Jesus is enough. Dan al-Mafra. Dan al-Mafra narayin huwa biss id-dem ta' Kristu. Dan l-amel għal-minin huwa biss id-dem ta' Kristu. Abja passiġġej mitbajja issa fej kull mezzi ħorġedej huwa biss id-dem ta' Kristu. The blood, 'cause the blood of Jesus is enough for me. Yeah, the blood of Jesus is enough. Wanna thank you, Lord, 'cause the blood of Jesus is enough for me. Oh, the blood of Jesus is enough. Grazie Gesù. Illum il-jum il-missier u nixtieq nawgura jum sabiħ lil kull missier li qiegħed jarana. Jiena ngħidu hekk hu missier ta' 10 li 4 tfal u 6 neputijiet u father u grandfather. Jekk ma notx ukoll dawk li jsejħulhom son-in-law u daughter-in-law, mbagħad niġi ta' 14. U nispera li kif nispiċċaw dan is-servizz ħankunu kollha flimkien niklu id-dar tagħna. Silvja preparat l-ikel qabel ġejna hawnhekk. Il-messaġġ tal-lum huwa mit-tielet kapitlu tal-ewwel ittra ta' Ġwanni u ħanispiċċaw illum billi nagħmlu il-tifkira u nixtieq li nagħmel ħilti biex ma ntawlux u nispiċċaw xorta fl-ofsinar. Fil-fatt bħal mannu tajtu naqqasna daqsxejn mill-kant ħalli nerbħu il-ħin. Imma hekk ikolli nibda b'mistoqsija qabel ma nħarsu lejn dan il-porzjon huwa x'inhi l-identità tiegħek? Jiena dal-aħħar kelli daqsxejn ta' kwistjoni fuq l-identità tal-Knisja. Meta ġejt biex napplika għal work permit għal Scott li għadhom kemm telqu u Denise. Għax peress irridu napplika online, rridu l-ID card number tal-Knisja. U ID card number tal-Knisja m'għandniex aħna għax maħniex bħala Knisja irreġistrati imkienu fil-fatt m'hemmx fejn tirreġistra. U wara ftit insomma ġimgħat ta' anżjetà jekk mhux xhur minn hemm u minn hawn
tawn il-permess biex nirreġistra l-Knisja bl-ID card number tiegħi. Mela allura l-Knisja issa għandha l-identità tiegħi. Imma f'Malta kulħadd għandu identità. Issa sirt naf li kull kumpanija, kull skola, kull ħaġa li hawn għandha numru biex tidentifika. Issa aħna x'identifikana? In-numru jew min aħna? Palmat jiena missier ta' 4 tfal, għandi 6 neputijiet. Jiena wieħed mill-pastors f'din il-Knisja. Ġifieri nista' nibqa' sejjer l-identità tiegħi. Min jiena jien? In-numru? Ismi? Jew dak li għamilni lili. U intom il-koll tistgħu tistaqsu l-istess mistoqsija. Imma llum il-mistoqsija li rrid nifoka fuqha hija l-identità tiegħek ma' Alla. L-identità tiegħek inti miexi lejn l-eternità. Nassigurakom li jekk stess għandkom ID card number, meta tkunu fejn il-bib tal-ġenna, mhux se jitlobulkom. U mhux se jgħidilkom tin il-passaport, ħanara tistax tidħol, u mhux se jgħidlek għandek viża biex indaħlek hawnhekk. Irid ikun hemm identità. U din l-identità nsibuha f'din l-ewwel ittra ta' Ġwanni. Ġwanni narah li jispjega sew. U jekk aħna nibdew inħarsu lejha, għalkemm suppost nibdew mill-ewwel vers ta' kapitlu 3, imma ħanibda minn żewġ tifrus qabel tgħiduli għalfejn għax malma dejjem għadna l-kapitli qegħdin hemmhekk biex jgħinuna, imma kultant isek biex tifhem biċċa trid tmur f'oħra. Bħalma għadta kemm il-darba dijin daw l-ittri niggarantilkom jiena li meta kien xi ħadd jirċevihom ma kienx joqgħod jaqrahom biċċa biċċa kull ġimgħa, imma kienu jaqrawhom fit-totalità tagħhom. Imma Ġwanni wara li semminna diversi affarijiet, semminna dwar il-messaġġ, il-messaġġiera, jekk tiftakru, semminna dwar noqogħdu attenti minn dawk li huma folots. Semma ħafna affarijiet li aħna ngħixu bħal Kristu, nħobbu bħal Kristu, nisimgħu lil Kristu. Qal u issa, vers 28 tal-ewwel tat-tieni Ġwanni, tal-ewwel ittra ta' Ġwanni, kapitlu 2, għallu issa u li diżar, ibqaw fih. U għabnek qed jirreferi għal Kristu. Ibqaw fih. Għalfejn, għax hekk inti qed tivvjaġġa minn Malta mqarsa Għawdex, titmur bil-vapur. U ovvja, jekk inti trid tasal Għawdex, xi ħadd se jgħidlek ibqa' fuq il-vapur. Għax jekk inti ħataqbes minn fuq il-vapur, taf ma tasalx Għawdex. Jew fejn tkun inti sejjer. Okay? Mela, ibqaw fih. Ġifieri Ġwanni qed jagħmilha ċara. Għalfejn? Biex inkompli l-eżempju, biex meta jasal il-vapur, inti tkun wasalt Għawdex u tista' tinżel minn fuq. Ibqaw fih biex meta jidheru ikonna fiduċja. Fiduċja li wasanna. U ma nistħux qudiemu fil-miġja tiegħu. U dan jurina li ibqaw fih hija b'żewġ modi. Ibqaw fih fis-sens ta' ibqaw fih fis-salvazzjoni tagħkom. U ibqaw fih biex taħdmu, tgħixu, titkellmu bħalma kien jitkellemu Kristu ħalli intom ma tistħux meta tarawh. Vers 29, jekk intom tafu li hu ġust, tafu li kull min jagħmel is-sewwa u imwielet minnu. Issa hawnhekk qogħdu attenti, mhux qed jgħid kull min jagħmel is-sewwa se jitwieled mill-ġdid, imma kull min jagħmel is-sewwa imwielet minnu. Issa hawnhekk nixtieq nispjega daqsxejn. Għax fil-Bibja il-kelma sewwa jew il-kelma right, doing what is right bl-Ingliż ngħidu għamel dak li huwa tajjeb, sewwa. Hemm diversi kliem Grik, fil-fatt hemm 3 li wieħed jista' juża, u hawnhekk il-kelma hija
diakon sanija li tfisser mhux sempliċement għamilt dak li hu tajjeb, imma għamilt dak li huwa sewwa fis-sens li għamilt dak li jrid Alla. Għamilt deċiżjoni tajba li naraw aktar issa l-qudiem. Imbagħad hemm kelma oħra li agatos li hija l-kuntrarju ta' mħassar. Dik hija kelma oħra li nużawha, ġifieri xi ħadd li mhuwiex imħassar. Imbagħad hemm kelma oħra li ta' fuqha żgura x'użata ħafna fil-mediċina, orto, bħal meta tajt ortopedic. Orto hija wkoll xi ħaġa dritta. Ġifieri dawn huma importanti li tarhom. Ħalli inti tifhem anka l-qudiem issa jgħid Ġwanni meta jirreferi għal dik il-persuna li fi Kristu li ma tidnibx. Li ħafna minna forsi ngħidu dan qed jgħid għalija jiena ma nidnibx. Issa narawha iktar il-qudiem. Mela naħseb hekk ikonna ntuha titlu din il-biċċa hija l-eruq tagħna jew l-identità tagħna għandha tkun falla il-missier. Kapitlu 3 vers 1. Ara li ma mħabba xerret fuqna il-missier. U dan għandu jfakkarkom f'Rumani kapitlu 5. Alla sawwa bl-imħabba tiegħu fuqna waqt li aħad konnadna mid-dinbin bat il-Kristu biex imut għalina. Biex nsejħu li Alla. L-ewwel Ġwanni kapitlu 1 vers 12. Imma ħankompli issa naqraw dak. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma tarafx lilu. Ġifieri hawnhekk kulħadd jieħu pjaċir fid-dinja li jkun magħruf. Tajt xtajt tieħu pjaċir lin-nies jarfuk. Jiena ġieli nkun x'imkien u nintaqa' ma' xi ħadd u jgħidli Edwin Owen ngħidlu iva. Jgħidli nafek, inti mhux il-pastor ta' viva, jiena mmur dik il-knisja u ġieli rajtek. U dak kif inhi. Tieħu pjaċir lin-nies jarfuk, tieħu pjaċir li ħadd ieħor qed jagħtik identità. Ħafna reliġjonijiet jieħdu pjaċir jidhru li huma reliġjużi. Il-Lut kienu jieħdu pjaċir jidhru li huma reliġjużi. Ġesu x'qallhom, intom tmorru fil-pjazzett biex tilqgħu it-tislim tan-nies. Kienu jilbsu differenti biex jidhru sbieħ. U f'ħafna reliġjonijiet issiba di li dak li jkun jipprova jidher differenti biex jidher li hu reliġjuż u dik hija l-identità tiegħu. Issa dik hija l-identità tiegħi. Hawnhekk qed jgħidilna isma' id-dinja lilu ma rfitux u għalhekk issa taraf lilna m'għandniex bżonn aħna l-approvazzjoni tad-dinja, m'għandniex bżonn li d-dinja tarafna biex aħna nkunu salvati. Aħna salvati, aħna imweldin mill-ġdid għax Alla wellidna mill-ġdid. L-identità tagħna, l-eruq tagħna huma fih, mhux għax ħadd ieħor jaċċettani jew ma jaċċettanix, mhux għax ħadd ieħor jarafna jew ma jarafniex. L-ewwel Ġwanni kapitlu 1 vers 10 sa 12 jgħid hekk. Kien fid-dinja qed jirreferi għal Ġesu u d-dinja saret bih u d-dinja ma rfitux. Ġie fi ħwejġu u niesu ma laqgħuhx. Iżda lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru u li talla lil dawk li jemnu f'ismu. Ġie fi ħwejġu u niesu ma laqgħuhx. Toħdux bi kbira meta ħadd ieħor ma jilqakomx, toħduwix bi kbira meta ħadd ieħor jitħaq bikom, toħduwix bi kbira meta ħadd ieħor jippersegwitakom, għax hekk għamlu lil Ġesu, u Ġesu qal bħalma għamlu lili ħajamlu lilkom. M'għandniex bżonn aħna li d-dinja tgħidilna minn aħna, m'għandix bżonn xi ħadd li jtini numru, le laqqas lill-Knisja m'għandna bżonn biex ittina xi membership? Le. Il-ħajja tagħna u l-identità tagħna hi fil-missier. U għalhekk aħna ġejna mweldin mill-ġdid għax il-missier jafna u hu wellidna mill-ġdid. Vers 2, maħbubin, issa aħna u li Alla
U għadu ma derx san kunu. Ok, ovvja. Da bħal meta tarbija titwilet u tajt kemmi ħelwa, imma ma tafx kif sa tkun la tikber, ma tafx kif sa tinbidel, dak eżempju fjak, imma fl-istess mod aħna imweldin spiritualment u għadna ma nafux kif sa nidru. Jgħidlek u għadu ma derx sa issa sa nkunu, imma nafu li meta jider, u għat jirreferi hawnhekk lura għal vers 28 tal-kapitlu 2 li għadni kemm rajt, meta jider aħna ħankunu bħalu għax narawh kif inhu. U għalfejn nafu aħna, x'dan huwa il-wirt tagħna. Ġesu huwa ħuna, Alla meta wellidna mill-ġdid, wellidna biex inkunu l-aħwa ta' Kristu. U f'dan il-porzjon naqraw li issa narawha li l-eżempju li jieħu Alla għalkemm aħna ngħidu spiritualment jitkellem fuq l-isperma tiegħu li tatna il-ħajja. Araw daqsxejn, sa narawha iktar il-qoddim. Vers 3, u kull bniedem li għandu dit-tama fih għandu jissaffa bħalma u safi Kristu. Hawnhekk ovvjament il-kelma jissaffa hija l-kelma ħagajos, li hija l-kelma holy. Okay? Ġifieri inti l-importanti li inti qed tissepara lilek innifsek. Tippurifika dak li tfisser, li qed tippurifika tneħħi l-ħażin u tħalli it-tajjeb. Okay? Mela aħna bħalma Alla huwa pur huwa safi, aħna rridu ta' kuljum insaffu lilna infusna. L-ewwel Pietru, kapitlu 1, vers 16 jgħid, u miktub kunu qaddisin għax qaddis jien. Din hija kwotazzjoni mit-Testament l-Antik, insibuha 8 darbiet fit-Testament l-Antik u fejn insibuha fil-kotba ta' Deuteronomju u Levitiku. Waqt li Alla tjagħtihom il-liġi, qed jgħidulhom ismara din il-liġi, din il-liġi, din il-liġi. U qed intihomkom daw għax jien qaddis u rridkom intom tkunu qaddisin. Mhux jiġifieri qaddisin bla dnub, imma li ta' kuljum qegħdin nissaffew, ta' kuljum qegħdin insiru bħalu. Dik hija l-identità tagħna. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi. Għax id-dnub u l-ksur tal-liġi. Issa hawnhekk għal darb'oħra għandna l-kelma jikser il-liġi. U isek toħodha inti bħala xi ħadd li hemm il-liġi, hemm 10 liġijiet u kiser waħda minnhom. Ma le mhijiex u ċertu bibji Ingliżi, translation Ingliżi, jagħmlu aħjar. Hemm il-kelma bl-Ingliż lawlessness, jew tifhmuni, lawlessness tfisser mingħajr liġi. Jiġifieri hawnhekk id-dnub qed jgħidlek min id-dnub huwa li inti tgħix mingħajr liġi. Mhux għax tikser il-liġi, mhux għax tilt jew għax għamilt adulterju, le, qed bniedem li qed jgħix mingħajr liġi. Anomija hija il-kelma li nsibu hawnhekk, jiġifieri mingħajr liġi. Inti għandek l-eruq fil-missier. Dal-għodu Earl semminna song li kieku xtaqt, li kieku naf qabel kon nismaħħa xina dak it-tip li kon eżempju, nkun rrid nismaħħa. U ma kont sa nsemmija la ma smajtix, ma veru kienet song ħelwa u kif nitlaq minn hawnhekk l ħaġa li nagħmel nipprova insiba. Imma semma song ta' wieħed qed ikanta u kellu t-tifel miegħu kienu fil-karozza u waqt li kien għaddej kien għadu kemm mar xtara drink mill-naf man McDonald's naħseb fl-Amerika. U ma għaddejjin sħab break. U t-tifel tarlu id-drink. Għara Malta t-tot attenti, għadli bieċa xoħlu ġeru, kemm il-break tiħu kieku, u tarlu drink. U fil-song jgħidlek, u t-tifel ħarġet minn ħalqu a 4-letter word beginning with S. Issa użaw l-immaġinazzjoni ta'kom. U l-missir għallu fej smajta dik. Għallu
min għandek da? Għallu, jax jiena għassa tijak. U meta marru d-dar, insomma, missieru għat jasseb fuq għal-bicċa xol, għal-msawwa dil-ħagġa. Imma mat meta daħal ħdej t-tifel biex jorqod, rat tifel, sema t-tifel jitlob. U għallu, la, għallu, fej tal-lim titlobek? Għallu, min għandek da? Għallu, għax, ejat nħares lejk. U bl-istess mod aħna rridu nħarsu l-iktar u l-ewwel lejn il-missier li aħna narawh fi Kristu. Inħarsu anka lejn oħrajn madwarna li jistgħu jgħinuna ngħixu il-ħajja aħjar. Imma fejna l-identità tiegħek trid tkun fil-missier. U wellidna mill-ġdid. Vers 5 issa dan ġara bis-saħħa ta' Kristu. Ġifieri jekk aħna imweldin mill-ġdid, l-eruq tagħna huma falla, l-identità tagħna huma falla l-missier, dan seħħ minħabba Kristu. Vers 5, intom tafu li ju der, issa tirreferi għal Kristu, biex ineħħi dnubietna. U tinsewx, għadu kemm qal meta jidher, innutaw daqsxejn, għal meta jidher darbtej rajni għallum, meta jidher, issa meta der, oj, jidher jew der. Ovvja, di dera hija dera differenti. Din hija dera ta' meta ġie l-ewwel darba biex neħħa id-dnubiet tagħna. U aħna għandna tama u qed nistennew it-tieni dera tiegħu. Jgħidlek mela biex neħħa dnubietna u li ma hemm ebda dnub fih. U l-Iskrittura tiddikjara li Ġesu Kristu huwa l-unika wieħed mingħajr dnub. Vers 6, kull min jammar fih ma jidnibx. Kull min jidneb ma raħx u lanqas jafu. Issa, aħna ftit ilu konna tkellimna ħafna fuq aħna fi Kristu u Kristu fina. Tkellimna fuq Pawlu l-Apostlu li fl-aħħar mill-aħħar qal mhux jien ngħix imma Kristu jgħix fija jew permezz tiegħi. Jiġifieri isni jien ilbist il-Kristu u Kristu qiegħed jgħix f'din id-dinja. Kull min jammar fih, jiġifieri kull min hu fi Kristu ma jidnibx. U tinsewx għattilkom ftit ilu, hawnhekk mhux qed jgħid ma jidnibx, ma jiżloqx, ma jagħmilx dnub, ma jiksirx xi liġi, imma ma jgħix, u sa narġgħu naraw aktar tik tal-isfel, ma jgħix mingħajr dak il-bniedem ta' mingħajr liġi. Vers 7, u li diżar, tħallu l-ebda bniedem qarraq bikom, tiftakru li ftit ġimgħat konnet naqraw Ġwanni, li għalli noqogħdu attenti mill-għallima folos. Mela tħallu l-ebda bniedem qarraq bikom, min jagħmel il-ħaq u ġust bħalma Kristu u ġust. U kull ma tfisser di li inti suppost tiddeċiedi biex tagħmel dak li hu tajjeb. Min iddeċieda ma m'għamilx dak li hu tajjeb? Adam u Eva. U daħlu lill-umanità fi problema. Imma inti fi Kristu ħad tiddeċiedi li tagħmel dak li hu tajjeb. Issa, ta' bħalma ngħidu, ġieli smajtu l-kliem gwerra u battalja? U ġieli smajtu ma tlifna battalja ta' imma l-gwerra nerbħuha. U dal-istess, hawnhekk tridu tieħduha f'dak is-sens li isma' aħna ħanamlu kultant ħanieħdu żball imma it-tajjeb ħanamlu. U l-iżball kultant jallimna biex nagħmlu iktar it-tajjeb. Kultant li tiżloq mhux l-arħaġa li ma tqumx l-arħaġa. Ġifieri aħna ħajġrilna dawn l-affarijiet, għalhekk Ġwanni ftit ilu l-istess ittra rajniha, jekk xi ħadd minnkom jgħid li ma jgħodnibx, x'inhu? Diddib. Imma tibżawx. Għandna avukat quddiem il-missier u hu jidħol għalina stqardnu bietek u jibqa' sejjer. Dik hija d-deċiżjoni tajba li trid tagħmel. Vers 8. Min jagħmel id-dnub ġej mix-xitan, għax ix-xitan dineb sa mill-bidu. Għal din ir-raġuni der
bin Alla biex jeqret l-opri tax-xitan. Okay? Min jagħmel id-dnub ġej mix-xitan. Dan ifakkarni f'Adam u Eva. Għalfejn, fl-aħħar mill-aħħar aħna nafu li Adam u Eva Alla ħalaqhom, poġġihom f'ambjent sabiħ, għallhom biex jagħmlu ir-rieda tiegħu. Isma' din hija xi ħaġa tajba li ħatagħmlu intom, ħatoktru, ħateħdu ħsieb id-dinja, mela għamlu din. Imma tiklux minn dik is-siġra. Mbagħad ġie x-xitan u daħħalhom ħsieb ieħor ġewwa rashom. U dak li suppost għamlu li jobdu lil Alla u jieħdu deċiżjonijiet tajba u jibqgħu jimxu wara Alla bidlu. Rumani kapitlu 5 jitkellem ħafna fuq għadi, nixtieq nista' naqra l-kapitlu kollu, ma ħin m'għandniex, ma naqralkom biċċa minnu Rumani kapitlu 5 vers 12 jgħid għalhekk bħalma bi bniedem wieħed id-dnub daħal fid-dinja, il-mewt bid-dnub u hekk il-mewt għaddiet fuq kull bniedem għax kollha dimbu. Għax sal-liġi kien id-dnub fid-dinja, iżda d-dnub mhux magħdud meta m'hemmx liġi, madankollu l-mewt ħakmet minn Adam sa Mosè. Ġifieri ara ma naħduhiex, ma nifhmuhiex ħażin, id-dnub ma daħalx meta Alla tala xar mandamenti ħanajdu hekk, imma d-dnub kien minn dejjem. Meta inti m'intix tagħmel dak li jrid Alla, inti qiegħed ħanajdu hekk tidneb, qiegħed tgħix mingħajr il-liġi. U fi ktib ta' C.S. Lewis għalhekk id-dnub huwa li ssib fulfillment x'inhi bil-Malti, twettiq, li ssib it-twettiq tiegħek jew issib xi ħaġa barra minn Alla. Li tissodisfa lilek innifsek, ħanajdu hekk mingħajr Alla, li ssib sodisfazzjon mingħajr Alla. Dak huwa d-dnub. Bejlek meta nkollu l-mewt ħakmet minn Adam sa Mosè, għax id-dnub hemmhekk kien. Iżda mhux bħal ħtija hija lotja u daħal issa it-tieni Adam. U Pawlu l-Apostlu jispjegalna li dan it-tieni Adam ġi u għamel dak li ma milx l-ewwel Adam. L-ewwel Adam kellu jieħu deċiżjonijiet tajba, imma ma miliex. It-tieni Adam ġi u ħad deċiżjonijiet it-tajba. Ġejt biex nagħmel ir-rieda tal-missier xejn iżjed u xejn inqas. U dik għamel Ġesu, u meta għamel ir-rieda tal-missier Ġesu saħansitra ġab is-salvazzjoni għal kull wieħed kull waħda minna. Għalhekk inti l-identità tiegħek hija falla. Dan seħħ permezz ta' Ġesu. Imma issa għandu jkun evidenti f'ħajtek. Jiena l-identità tiegħi hija Malti. U meta niftaħ ħalqi nitkellem, anke jekk nitkellem bl-Ingliż, jarfuni li jiena Malti. Ġieli kontu x'imkien barra minn Malta u tisimgħu xi ħadd jitkellem u tinduna, anke jekk tisimgħu jitkellem bl-Ingliż, tajt ara, naħseb dak Malti. Jekk tisimgħu il-ler li jitkellem bil-Malti, tindunaw li mhuwiex Malti imma Amerikan. Mhux veru, taqblu miegħi, u ċertu lingwi, jekk ikun Taljan, tindunaw l-Italjan, anke jekk jitkellem b'lingwi oħra, ġifieri għandek dik l-identità, l-evidenza. Issa l-evidenza li tagħmlek falla, qiegħda tidher fik dik hija il-qofol ta' fl-aħħar mill-aħħar il-ħajja tagħna. Vers 9, kull min hu mwieled minn Alla ma jagħmilx dnub għax iż-żerrija tiegħu tibqa' fih. Tiftakru għattilkom l-isperma? Hawnhekk il-kelma żerrija, diki il-kelma Griega hija l-kelma sperma. Kull min hu mwieled minn Alla ma jagħmilx dnub, jew inkella aktar milli ma jagħmilx dnub hawnhekk irrid ngħidha mod ieħor. Ma jipproduċix id-dnub. Forsi bibji oħra jgħidlek ma jgħix fid-dnub. Mhuwiex dak it-tip ta' bniedem
li sa jażel biex jagħmel id-dnub, ma jfissirx li ma jaqax fid-dnub, imma mhuwiex sa jażel, mhux se jipproduċi id-dnub. Il-kelma eżatt hekk qiegħda hawnhekk, mhux se ħajkun fabbrika u ħajjagħmel id-dnub u għalfejn għax iż-żerrija tiegħu tibqa' fih u ma jistax jidneb. Ma jistax jidneb. Ġifieri u hawnhekk il-kelma ma jistax għal min jifhem forsi ġieli smajtuna nsemmu kliem bil-Grik hija l-kelma dynamos, ġifieri nġibu l-kelma dynamite. Ġifieri bniedem li huwa fi Kristu m'għandux il-qawwa li jidneb. Dak li qed jgħid hawnhekk, jew il-qawwa li jgħix mingħajr il-liġi. U din għand tirrifletti tajjeb, ta' kemm hawn minnkom li ġieli tgħiduli ma noffi nipprova kemm nipprova u narġa' naqa' u narġa' nipprova u narġa' nagħmel ftit żmien narġa' naqa'. Dik qed turini li m'għandekx qawwa tgħix fid-dnub. Għax kieku ma tibqax tipprova. M'għandekx qawwa tgħix fid-dnub, ma jħallikx iż-żerrija tiegħu, ma tħallikx. Anke jekk se staqa' u hekk tagħmel dnub, ma jħallikx. U dik hija l-qofol ta' kollox. Jiena nemmen li Alla ħajżommok u jżommok sod u iġib kollox fil-livell tiegħek. Il-bieraħ rajt biċċa klipp u jifnaqbad ngħid. Mhux emozzjonatni ma tilla xeħlew. Tifel qed jilgħab moħħtu il-basketball u waħtu fil-wheelchair u tarġa' ma tantx tista' tiċċaqlaq. U x'għamel dan it-tifel waqt li qed jilagħbu? Qabad il-dik tal-basketball. Nissilha mas-siġġu tagħha biex jisar għamlet hekk. U tefat il-ballun u tajt kemm ferħet li għamlet basket. U dak il-ħin għad kosu għallek jagħmel kultant. Inizzel fil-livell tagħna. Tħares lejn ħadd ieħor fejn forsi tajt il-lada kemm muqaddis mhux bħalu. Alla jinżel fil-livell tiegħek. L-importanti li inti tagħmel ħiltek. U kieku rajtuh dan il-video, kontu taraw din it-tifla li minkejja li l-basket kien f'ħoġora biex qabdet il-ballun u għamlet hekk u tafatu fil-dak tajt xi sforz għamlet miskina. U l-istess biċċiet minna kien ħossuna li jisma' il-mulej niżilli li fil-livell tiegħi ma xorta diffiċli, taqtax qalbek. Il-mulej bħal dak it-tifel qiegħed hemmhekk ħdejk biex jgħinek tiskorja. Vers 10, f'dan jidhru li Alla u li tix-xitan, kull min ma jagħmilx il-ħaq mhux minn Alla lanqas min ma jħobbx il-ħuħ. Żewġ affarijiet importanti hawnhekk qabel nitlu għat-tifkira li tagħmel il-ħaq tfisser li tieħu deċiżjonijiet tajba, dik li tfisser. Intawwala. U waħda mid-deċiżjonijiet tajba li tagħmel huwa li inti tħobb lil ħuk. Tħobb lil ħuk. U Pawlu Ġwanni ħajjajt ħafna iżjed fuq għadi iktar il-qudiem, saħansitra se jħajdilna kif li inti tista' tkun taf li inti salvat. Kif? Għax tħobb lil l-aħwa. Fejn huma l-eruq tiegħek? Fejn l-identità tiegħek? Araft li Kristu der l-ewwel darba biex bis-saħħa tiegħu nħafru dnubietek. L-evidenza ta' twelid mill-ġdid jidher f'ħajtek. Bħal madna fil-bidu, aħna m'għandniex bżonn tarafna id-dinja. U ħanajt ma nafx ċajta jew kif tista' toħodha. Imma meta Alla lil-Lut rridhom ikunu differenti, is-sinjal li tom biex judhru li huma Lut x'kien? Ċirkonċiżjoni. U min jara ċirkonċiżjoni? Min jaf forsi għandi x'taqsam. Alla ma jridx li aħna nidhru li aħna reliġjużi. Li konna xi sinjal fuqna li aħna reliġjużi. Bħalma qal Ġesu, mill-frott tagħhom tarafhom.
mhux minn xi sinjal li jista' jkollna, imma fl-aħħar mill-aħħar Ġesu ħallilna familja u għalli nisma' f'din il-familja iridkom tiftakru fija u tiftakru fija billi taqsmu l-ħobs u il-frott tad-dilja li ħanamlu issa. U issa sa jiġi Pastor Earl ħalli jkun jista' jqassamonkom jilbes ingwanta ħanamillu ftit ieħor daw ħadd ma misshom bidejh dal-aħħar xhur. Mela tieni waħda Jew. Mela, forsi jekk minnkom li kontu għaw bli tiftakru li l-ewwel biċċa tneħħi dak il-plastic clear u mbagħad toħroġ il-ħobs u mbagħad tiftaħ għal frott tad-dilja. Mhuwiex il-mod ideali imma huwa mod ieħor kif b'mod iġeniku nistgħu niftakru flimkien lil-mulej. Okej, mela sakemm qed iqassam Pastor Earl nixtieqkom tbaxxu raskom u taħsbu daqsxejn u staqsu l-mistoqsija lilkom infuskom. Fejn huma l-eruq tiegħi? Jekk huma falla qegħdin hawnhekk u ħanaqsmu flimkien dak li għamel Kristu għalina fuq is-salib. Jekk forsi għadek taħseb li l-eruq tiegħek mhumiex falla, li m'intix imwieled mill-ġdid, nitolbok biex iddur għand Kristu u tgħid li jiġi f'ħajtek. Ġesu f'dakinhar li kien tradut, l-Iskrittura tgħidilna li ħal-ħobs qasmu għallhom ħudu u kulu dan tifkira tiegħi. Nirringrazzjawk Ġesu li inti tajt ħajtek għalina. Niklu flimkien brat il-ħaj. Wara l-ikla, ħal-kalċi, għallhom ħudu u xorbu minn dan huwa d-demm tal-patt il-ġdid. Iva nirringrazzjawk Ġesu li aħna qegħdin f'dan il-patt ġdid. Dan ħanajdu hekk dan il-ftehim ġdid miegħek. Li dawk li jafuk, dawk li jgħixu fik. Huma wlied Alla. Dawk li laqgħuk. Inti tajthom is-seta' isiru wlied Alla. Ejn nixorbu flimkien brat il-ħaj. Nirringrazzjak missier tal-ħin li kellna flimkien dal-għodu. Nirringrazzjak tal-kant. Nirringrazzjak tal-talb. Nirringrazzjak tal-kelma tiegħek. Fl-aħħar mill-aħħar nirringrazzjak li inti wellitna mill-ġdid. U l-identità tagħna hija fik u f'ħadd u xejn iżjed. Tlobna f'isem Sin Ġesu Kristu. Amen. Jew bil-wiefa nkantaw. Grazzi Ġesu li għawa tamħabtek timla maħna dal-għodu. Mersalek molek بتلفين العام بالجديد الجراسيا قاعدة تفور من جوفيك يسوع فلانين نتحسن منه فيه
Han kunde ge dig. Betama fint genom fotbollar. No love its name from King. Förspilt och inte in. Väl av vad han haft Begnarak inuit Embuit Araf lim hatekwa Int fi atesh Tetedan ilmo Shumara you Belawatang hafte Zomirin Anang nipin hafte Resa Morru fil-paċi, bl-imħabba tal-misir f'qalbna. Mulej Marko. Ukun.